Il-Ministri għall-Ġustizzja Jonathan Attardu għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi indirizzaw konferenza li mmarkat it-tlestija tal-proġett li kellu lan li jsaħħaħ l-Uffiċċji tal-Avukat Ġenerali u tal-Istat. Dan il-proġett wassal biex komplejna insaħħu l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kif ukoll l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat li grazzi għal riformi koraġġużi li wettaq dan il-Gvern illum qed jaħdmu b'mod distint, iffukati u speċjalizzati fuq il-ħidma tagħhom. Spjega li żewġ istituzzjonijiet qed jagħtu riżultati konkreti kemm fil-prosekuzzjonijiet kriminali kif ukoll fil-pariri legali u fir-rappreżentanza tal-Istat. Il-proġett kien appoġġjat mill-Kummissjoni Ewropea u mill-Kunsill tal-Ewropa u ffoka fuq tisħiħ tal-istrutturi interni, il-proċessi u l-governanza. Il-Ministru Zrinzot Soppardi qal li Malta benefikat minn 79 proġett ta' riforma Ewropea li ammontaw għal madwar 28 miljun euro li jkopru oqsma bħal governanza u digitalizzazzjoni. Dawn ir-riformi qed itejbu l-ħajja tan-nies qal il-Ministru Zrinzot Soppardi waqt li sostna li qed jitrasformaw l-ambizzjoni f'azzjoni u l-azzjoni f'riżultati tanġibbli għan-nies. Matul il-konferenza ġew diskussi wkoll riformi ġodda fil-qasam tal-ġustizzja inklusi twaqqif tal-qorti kummerċjali speċjalizzata, ir-riforma fil-qorti tal-familja u fit-tribunal tat-talbiet żgħar. Il-Ministru Attartem jgħid li dan il-proġett għandu jitqies bħala pedament għal aktar kisbiet fil-ġejjieni biex tinbena sistema ġudizzjarja moderna u trasparenti.